Meta qegħdin biss ġimgħa bogħod mill-preżentazzjoni tal-baġit tas-sena d-dieħla, Net News staqsa lill-Ministru Edward Scicluna biex jagħti konferma li mhux se jkun hemm taxxi ġodda inklużi fil-miżuri mresqa. Iżda l-Ministru ma weġibx. Ħajkun hemm xi taxxi ġodda f'dan il-baġit? Naħseb wieħed jistenna ftit ieħor kull ma hemm ġimgħa. Ġifier mhux qed tiskludi li ħajkun hemm. Li qed ngħid huwa nistennew ġimgħa biex imbagħad titħabbar jekk se jiżdiedu t-taxxi jew le. Għad baqgħna xi nbidlu. Mistoqsi wkoll kemm se joħorġu nies mill-faqar permezz tal-miżuri li se jkunu ppreżentati fil-Parlament, il-Ministru Scicluna ma tanix numri jew statistiċi u minflok qal li dan jiddependi fuq il-poplu u kif jaraf juża l-miżuri għal vantaġġ tiegħu. Il-Ministru Scicluna kien għadu kemm ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet fejn ġiet ppreżentata white paper dwar il-kirjiet. F'diskors li għamel waqt din il-konferenza u qal li l-persuni li qed jgħixu fil-faqar niżel. Madankollu, mistoqsi minn fejn ġab dawn l-istatistiċi, il-Ministru ma weġibx. Qal biss li l-faqar jiġi kalkulat pereżempju fuq jekk għandekx karozza jew tmurx vaganza. L-iktar wieħed sempliċi huwa li ssaqsi l-familja disa mistoqsijiet. Inti għandek karozza? Iva jew le? Inti ħadd fis-sajf il-familja tiegħek ħadd x'imkien jew dana, għandkom television, għandek mobile phone jew inkella telefon fid-dar, dawn huma affarijiet materjali illi mbagħad tara kemm familji jgħaddu minn dak it-test, ġifieri jew ma jgħaddux minn dak it-test. Finalment inti ma tkunx taf li ma sa tolqot. Edward Scicluna madankollu naqas milli jgħid kemm huma l-persuni li qed jgħixu fir-riskju tal-faqar. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li n-numru ta' persuni li qegħdin jgħixu fir-riskju tal-faqar hija dejjem jiżdied, tant li issa aktar minn 17% tal-popolazzjoni f'Malta jew familja minn kull 5 tinsab tgħix f'dan ir-riskju.